L-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed turi aġir irresponsabbli u tikdeb dwar żidiet proposti għall-edukaturi, fl-istess ħin li meta mistoqsija dwar x'tagħmel hi għall-edukaturi wieġbet ma tafx. Dan ħareġ ċar f'konferenza tal-aħbarijiet li ġie anki nnutat fi stqarrija pubblika. Id-deputat nazzjonalista u kellim ta' Bernard Grech għall-edukazzjoni Justin Schembri ma kienx jaf kemm jagħti żidiet lill-edukaturi. In-negozjati mhumiex qegħdin jagħmluhom il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-edukazzjoni żied jikkonferma li m'għandux ċifri f'idejh ta' kemm jagħti lill-edukaturi. U allura nut li nkun qed nitkellem fuq in-numri issa. Fl-istess konferenza Justin Schembri allega li mal-Union għall-għalliema il-Gvern ma joffri żieda li hija inqas miż-żieda fil-kola. Pronta kienet it-tweġiba uċċata kategorika mill-Ministru għall-Edukazzjoni li filwaqt li giddeb lil Schembri innota kif dak li qal l-istess Schembri huwa ivvintat. Tali dikjerazzjonijiet mhux veritiera ma jagħmlu xejn ħlief juru nuqqas ta' etika u rispett lejn l-edukaturi f'dan il-mument tan delikat qal il-Ministru Clifton Grima. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni sostna li mill-Oppożizzjoni kien jistenna iżjed sensittività u maturità flok mar il-bot minn dak diskuss fuq il-mejda tan-negozjati. Il-Gvern tenna li jibqa' impenjat li jkompli jirrikonoxxi l-irwol ċentrali tal-edukaturi fis-soċjetà u jibqa' jfittex qbil li jwassal għal titjib sostanzjali u sostenibbli fil-kundizzjonijiet ta' dawn il-professjonisti.